Pieta e kollu fikaw round li jemmista li fetru fi dawn wara li f'konfront mis-silet li mara fil-ħin barrani u ma jelbu li t-tim it-tieni divizjoni siġġiewi bl-iskor ta' 3-2. Appena 3 minuti pieta fetħu l-iskor kif kien Juan Manuel Artiaga li wara li nxiva ballun fuq il-lemin bxut fil-baġ qleb il-karwana. Fit-22 minuta l-Hotspurs viċin li jirdupjaw bxut tangolat mid-distanza ta' Bartolo li karwana dawar f'corner. Iżda kienu siġġiew li kisbu l-gowl ta' dro fis-26 minuta e kif minħarġa bir-ras ta' Montfort il-ballun wasa fit-tliet kwarti ta' ground nat Eman Ċappara li bxut mill-ewwel sab ix-xibka. Ma sija l-obxut ta' Artiaga l-pieta għadda ftit barra biex fi 71 minuta daqqa ta' ħarta l-Hotspurs e kif huma spiċċaw jilagħbu Bashar Players wara li tkeċċa Bregman għattini karta safra f'temp ta' minuta. Il-logħba marret għall-ħin barrani fejn wara li pjeta laqtu l-lasta minn Gawċi fil-mitt minuta huma marru miġġid fil-vantaġġ b'gow skurjat minn Gabriel Mensah fit-tmim ta' ħwieda fil-kaxxa. Siġġiewi kisbu dru immedjatament e kif minn korner ta' Camilleri kien Trajo Grozev li konkluda l-ġewwa. Iżda pjeta skurjaw dak li kellu jkun gol tar-rebħa qabel għalqet l-ewwel taqsima tal-ħin barrani b'xut minn barra kaxxa ta' Jan Buzuttil. Riżultat finali siġġiewi 2 pjeta Hotspurs li jeta' ikkontrolla din il-logħba ir-referi Paul Toledo.